Ħanitkellmu dwar il-vizzju tal-lob. Mana għandna lil Kejn sajt illi ikun magħna ta' spiss u sħabu biex jaddunna informazzjoni dwar il-vizzju tal-lob. Sfortunatament, f'pajjiżna hawn ħafna li għandhom dan il-vizzju tal-lob u kif għedna qabel illum sar iktar faċli li tilab. Huwa vizzju moħbi fil-fatt għax min għandu l-vizzju tax-xorb pereżempju inti tkun taf għaliex taraħ mhux qed jaġixxi normali pereżempju, però l-vizzju tal-lob huwa moħbi jiġifieri jisek ma jindunawx bih anke saħansitra persuni li jkunu jgħixu miegħek anke ta' kuljum. Wara nofsinhar tajjeb lilek Alfred, lilek Mariża u lit-telespettaturi kollha li qegħdin isegwuna. Sfortunatament il-vizzju tal-lob illum il-ġurnata sar realtà. Realtà li tajjeb li nilqawlu u persuni li jkunu għaddejjin lill-vizzju mhux biss imma anke persuni li jkunu viċin dawn l-vizzjati isibu l-għajnuna. U aħna bħala fondazzjoni permezz tal-call center tagħna, permezz tal-proċessar ta' self-bearing forms, formi ta' esklużjoni minn ħwienet tal-lob u każinos, aħna nippruvaw kemm nistgħu nipprovdu dik l-għajnuna. Għandna il-call center tagħna free phone 1777 inħeġġeġ lil kull min qed ibati minn dan il-vizzju biex iċempel. Għandna staff imħarreġ lesti biex jisimgħu il-karba ta' dawn il-persuni u jekk nirreferuhomx lil aġenziji terzi jew inkella anke permezz tal-in-house social worker tagħna inkunu nistgħu noffru kemm jista' jkun l-għajnuna tagħna lin-nies hemm barra. Issa kif nistgħu nikklassifikaw min għandu vizzju, ġifieri min darba f'ġimgħa jmur jilab il-lottu jew imur jilab tombla għandu vizzju, jew saħansitra ngħidu li hu vizzju meta qed isofri l-persuna u anke ta' madwar, għax inti meta tkun tilab, jekk inti m'għandekx limitu sa fejn għandek tasal u tgħid isma' daqshekk nista' nilab. Jista' dan iwassal anke biex il-membri tal-familja jsofru għalkemm ikun hawn każijiet li forsi dak li jkun jista' jaħbis sa ċertu punt, apparti il-valur ekonomiku li jkun jinsab fih, però mbagħad għandek vizzijiet akbar f'lob li titilab ċifri kbar pereżempju. Allura sa fejn nistgħu nikklassifikaw li persuna għandha vizzju tal-lob? Ara, li persuna tilab b'mod responsabbli bi pjaċir u bħala rikreazzjoni aħna maħniex kontra dan kollu affattu. Li fejn idħlu aħna. Pereżempju mort coffee morning darba fix-xahar. Mort mal-kappillan darba fix-xahar ma jfissirx li inti għandek il-vizzju. Dik aħriġ tħadd ħin ekku. Qed tikkomunika ma' ieħor, eżatt. Ekku, jiena nħobb niddiskrivija għandek linja rqieqa ta' kontroll. Jekk inti tiflaħ tonfoq ammont, good luck to you, uħu pjaċi, imma meta taqbeż dik il-linja tal-kontroll, mhux fil-vizzju tal-lob biss, sfortunatament f'ħafna vizzji oħrajn. U nixtieq ngħid minn hawn li vizzju sfortunatament iwassal għal vizzju ieħor. U l-problema dejjem tikber u tikber. Nixtieq nagħmel daqsxejn ta' punt, referenza, il-ġimgħa li għaddiet ressaqna il-rapport għal proġetti tagħna 2018-2019 ressaqnieh l-segretarjat tal-Onorevoli Silvio Xkembri biex nagħtu rendikont tal-proġetti tagħna fiex qegħdin u fejn iridu naslu. Dan kollu bħala parti mid-diskors tal-estimi tal-budget tal-Onorevoli Xkembri stess. Dan ir-rapport x'kien jgħid? Dan ir-rapport jenfasizza fuq proġett li bdejna naħdmu fuqu matul din is-sena u se nkomplu naħdmu fuqu wkoll fis-snin li ġejjin. Proġett Take Action, proġett ta' €1 miljun, investiment ta' €1 miljun mill-Fond Soċjali Ewropew, fejn se nkunu qegħdin
namlu stħarriġ nazzjonali fuq il-lob, il-vizzju tal-lob, se nkunu qegħdin inħarġu persuni fosthom ħaddiema staff tal-fondazzjoni tagħna stess, ħaddiema mill-FSWS, mid-dinja soċjali. Se nkunu qegħdin inħarġu wkoll ħaddiema ta' dawn il-gaming companies fejn huwa importanti immens li dawn il-gaming companies jgħalmu l-ħaddiema tagħhom dwar ir-responsabilità tal-lob. Se nkunu qegħdin nagħmlu wkoll inħarġu għalliema u professjonisti oħrajn fix-xena tal-vizzju. X'ikun qed jiġri fil-moħħ tal-persuna illi minn filgħodu trid tilab? Kif jibda jaħseb moħħhom? Għax jiena ġieli ntqajt ma' nies u anke ġieli tajthom in-numru tagħkom u l-kuntatti biex tgħinuhom u tajjeb li nfakru mariżel kull min għandu l-vizzju tal-lob jista' jċemper fuq 1777 jew xi membru tal-familja tagħkom illi tafu li dan għandu vizzju jaqla l-paga u jonfoq iktar u jilab iktar. U jista' jwassal anke vizzju tal-użura pereżempju għax dawn jieħdu għal affarijiet ikbar. Dak in-numru huwa konfidenzjali, jiġifieri mhux se jqogħdu iperġukom ma' Malta min iċemper 1777 hemm nistrenjati apposta u ikunu konfidenzjali ħafna. Ġifieri toqgħodux lura għax jenukom u toħorġu mill-vizzju 100%. Importanti ħafna li ċemplu 1777. Issa, x'ikun qed jiġri fil-moħħ tal-persuna? Meta jiena mort imbagħti xahar xogħol. Naqla l-paga, ma nafx. Naqla 1200 euro pereżempju ta' xahar u nkun diġà labtom kollha dawn. Da jkunu diġà dejn. Il-paga nkun diġà labta. Jew kellha tkun fuq ix-xogħol. Biex taqla ma nafx 40 euro, 50 euro fil-ġurnata jew 60 ma nafx jew 70 u tkun infaq diġà 100. Imbagħad jibdew il-problemi, nieqes mill-affarijiet, problemi fil-familja, jekk ikollok it-tfal, ma fil-moħħ x'ikun qed jiġri eżattament. Ara, skont analiżi xjentifika li saret, jirriżulta għalfed li il-moħħ jiġġenera eċċess ta' kimika magħrufa bħala dopamine u kif ukoll serotonin. Dawn huma kimiċi li jaffettwaw l-imġieba u kif ukoll jaffettwaw is-sistema ta' meta inti tiġi premjat. Dak il-feeling li inti labt logħba erbaħt u inti tħossok li inti ġejt ippremjat bir-rebħa. Din il-kimika skont din l-analiżi xjentifika tiġi ġġenerata fil-moħħ b'eċċess u sfortunatament twassal għal vizzju għall-lob patoloġiku. Lob patoloġiku x'inhu? Il-vizzjat jaqa' għal kompulsività meta jibda jagħti importanza lill-vizzju tal-lob, lill-logħba, mill-kompulsività jaqa' l-lob patoloġiku. Lob patoloġiku x'inhu? Dejjem nirrepeti, meta inti tant tat importanza li ma tibda tieħu pjaċir mingħand ħadd, mingħand xejn u mingħand l-ebda attività ulterjuri għall-lob. Jiġifieri inti torqod filgħodu, torqod filgħaxija, skużawni, taħseb fil-lob u inti tkun filgħodu taħseb fil-lob. Ikollok problemi fir-relazzjonijiet, nafu nisimgħu ħafna b'esperjenzi hemm barra, relazzjonijiet mal-maħbubin, problemi, relazzjonijiet tax-xogħol, problemi wkoll. Nerġa' inħeġġeġ lin-nies hemm barra. Dawn il-problemi nafu li huma problemi li huma realtà hemm barra. Inħeġġukom iċċemplu fuq il-helpline tagħna 1777. L-iskop tal-1777 da jagħmel il-mirakli. Ġifieri it's magic li jekk ċempiltem jiena. Mirakli ma naħdmux imma il-ħidma tagħna nippruvaw nagħtuha mill-aħjar li nistgħu. Jirnexxilkom fuq din-linja toħorġu nies mill-vizzju? Iva, kellna każi dejjem insemmi l-importanza tal-will tal-persuna.
tiddejqu xejn, l-ewwel pass huwa l-aktar pass importanti u diffiċli. ċemplu hemm in-nies li lesti jagħtukom l-għajnuna, imħarġin, barra il-1777 għandna iċ-chat line ukoll fuq www.rgf.org.mt. Jekk tiddejqu ċemplu użaw dik iċ-chat line u tingħataw l-għajnuna kollha. Issa fl-aħħar net biex naqlu net ningrazzja il-Fondazzjoni Allob Responsabbli illi tagħmel ħafna u ħafna xogħol u iwaslu ħafna informazzjoni u jgħinu ħafna nies. Tiddejqu iċ-ċemplu 1777. Illum qabel meta konna anki żaraħna biex tilab jew tmur tilab il-lottu li jekk tilabu darba f'ġimgħa FM forsi ktib żewġ numri ma jfissirx li għandek il-vizzju. Imma xorta jiżu kultant bil-fors tilabhom ara l-moħħ kif ma jmux ma jitilawlix, ma jmux jitilawli. U tant ma konniex edukati li anka tfal konna nibatu, ġifieri l-adulti kienet tgħidlek ommok mur ilab lil-lottu. Imma illum tkun over 18 biex tilab, ġifieri konna anka qed idarruna. Biex jekk forsi hemm xi marad tarana jinnafu fil-nar ta' sib tikteb xi xnumri. Mhux hekk, mhux ħażin. Mhux qed ngħidu xort għandha vizzju ta' la. Imma għandha l-budget tagħha u ma ċeditux, Alfred, dik importanti. Aħna qed nirreferu l-vizzijiet kbar. Eżatt. Li mort lift il-flus kollha. Ismani, Alfred kien hemm nies li waslu għas-suċidju, ġifieri għalhekk importanti ċemplu. Però llum saret iktar faċli u nagħlqu biha, noqogħdu attenti It-tfal. li inti tista' tilab fuq il-mobile, fuq l-internet. Jien naf nies, kont naf nies u ġew mejjuna jilagħbu minn fuq il-post tax-xogħol. Mela inti taqla l-paga U tilaba dak il-ħin. u tilab il-lob tal-azzart jew il-lob ma nafx ikun hemm eżattament u għandna wkoll lob ieħor ma rridux naħarbu għal-lob tal-futbol. Il-karta, famuża karta jew xi laq. Jiġifieri in-nies għandha ħafna fejn tista' titkaxkar mill-vizzju tal-lob. L-aħjar ma nibda qatt dejjem. Ekku, l-aħjar mhux ma tibda qatt imma iżżomm dejjem ma' dik il-linja li semmejt fil-bidu. Tilab għala li, tieħu pjaċir għala li, imma dejjem iżżomm mal-linja ta' kontroll li tilab b'mod responsabbli. Grazzi ħafna. Għal aktar dettalji mistoqsijiet ċemplu 1777. Grazzi lil Kane Sajt illi kien magħna hawnhekk grazzi għall Fondazzjoni Allob Responsabbli. Mument ta' reklam.